xorti mintix intisel barran ir-raġuni naf x'inhi intwil ta' pajjiż ħafna akbar minn dan, akbar minn dan. F'għajnejk xorti tani li ma qalbi taf fos jiena nħares u ma nsibekx. F'għajnejk xorti tani li ma qalbi taf fos li tibki u tifraħ mija. Għalkemm dinek għandu riti oħrajn, iċ-ċorta timmem balla dawn ix-xemx. Imma għaliex dal-bnedmin għandhom ħabta kif jinkun xulxin. Ibqa' ferħan, ibqa' daħkan, ibqa' jiftakar min ridlek il-ġid. Jiena ċerta la tisbaħ jum meta jitfid ngħixu għenjin. Jiena ċerta la tisbaħ jum meta flimkien jgħixu bnedmin il-bnedmin. F'għajnejk xorti tani li ma qalbi taf fos jiena nħares u ma nsibekx. F'għajnejk xorti tani li ma qalbi taf fos li tibki u tifraħ mija. Għalkemm dinek għandu riti oħrajn, iċ-ċorta timmem balla. Dmuħ il-wiċċat jiġelbem mal-wiċċ, isaffil ir-ruħ jkeċċil u ġie. F'għajnejk xorti tani li ma qalbi taf fos jiena nħares u ma nsibekx. F'għajnejk xorti tani li ma qalbi taf fos li tibki u tifraħ mija. Għalkemm dinek għandu riti oħrajn, iċ-ċorta timmem balla dawn ix-xemx. Proset hemmhekk li Roberta wkoll.